nixtieq l-ewwel nett insellem il-missjonarji kollha Maltin u Għawċin li madwar id-dinja qegħdin jaħdmu favur popolazzjonijiet li għandhom bżonn għajnuna kbira ma wkoll iwasslu il-bxara tajba tal-Evanġelju. Din is-sena l-Papa stedinna biex nirriflettu fuq dak l-episodju sabiħ fil-Vanġelu skont San Luqa kapitlu 24 meta f'jum ħadd ilgħid il-mulej jiltaqa' fit-triq ma' żewġ dixxipli li qalbhom maqtuqa qalbhom mimlija swit il-qalb għaliex għalkemm semgħu bl-aħbar tal-irxoxt mhumiex konvinti u sejrin lejn Emmaus lura d-dar. Il-mulej jissieħeb magħhom, jismagħhom, jitkellem magħhom, jispjegalhom l-Iskrittura huma jarfuh fil-qsim tal-ħobs. Mela l-kelma ta' Alla imma wkoll l-għajnuna tal-aħwa li aħna naqsmu il-ħobżna ta' kuljum ma' xulxin. Dak huwa mument ukoll fejn narfu il-preżenza ta' Ġesu fostna. Il-mument fejn aħna naqsmu l-ħobs flimkien li mhux biss il-ħobs tal-Ewkaristija, imma wkoll il-ġenerożità tal-għajnuna li nagħtu lil xulxin. U l-mulej berika u jkun fostna.